Kmieni l-4 filgħodu tilef il-ġlieda għal-ħajja wieħed miż-żewġ irġiel li nħarqu x-xahar li għadda waqt li kienu qegħdin jiddisponu minn xi materjal pirotekniku biswit il-Kamra tan-Nar ta' San Giuseppe fuq Irda ħaż-Żebbuġ. Il-vittma hu Joe Attard magħruf bħala l-Ġermaniż huwa kellu 58 sena. Immedjata kienet ir-reazzjoni ta' diqa kbira espressa minn dawk kollha li tul is-snin ħadmu ma' Joe Attard, partikolarment nies midħla tal-Gazin de Rohan. F'messaġġ fuq Facebook l-istess Gazin irringrazzja lil Joe Attard tax-xogħol kollu li għamel għas-soċjetà matul is-snin. Irringrazzjaw ukoll lil Gazin Banda San Filip, lis-Soċjetà Twelf Tmejta ħaż-Żebbuġ u lis-soċjetajiet l-oħra tas-solidarjetà illi urew magħhom f'dan il-mument diffiċli. Messaġġ anke mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li wassal il-kondoljanzi sinċira lill-qraba u l-ħbib kollha ta' Joe Attard, persuna li f'ħaż-Żebbuġ kien sinonimu mal-piroteknika. L-inċident kien seħħ is-sibt wara nofsinhar u ma' Attard kien hemm ukoll żagħżugħ ta' 26 sena, Matthew Borch, illi issa qiegħed jirkupra. Dwar dan il-każ għaddejja inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Josette De Micoli filwaqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija qegħdin jitmexxew mid-Distrett ta' Ħalqormi.